Ta' kull sena fis-7 ta' Ġunju infakru l-anniversarju meta fl-1919 fil-Belt Valletta fuq ordni tal-Gvernatur is-soldati Ingliżi fetħu n-nar fuq il-Maltin li kienu qegħdin jieħdu sehem fir-Rvel u fost dawk midruba kienu nqatlu 4. F'dik il-ġurnata mdemmija kienu tilfu ħajjithom Wenzu Dajer, Giuseppe Bajada, Carmenu Abela u Manuel Attard. Fl-Irvellijiet il-folla kienet ipprotestat kontra l-importaturi li kienu jappoġġjaw lill-gvern kolonjali ta' dak iż-żmien u kienet talbet fost oħrajn biex ikun hemm roħs fil-prezz tal-ħobs. L-għada tal-Irvellijiet, il-Maltin kienu talbu lill-gvern Ingliż biex itihom self-government. Dan waqt li kienet tiltaqa' l-Assembleja Nazzjonali mmexxija minn Nerik Mizzi li fformulat id-drittijiet kostituzzjonali tal-Maltin. Fl-Irvellijiet ta' dakinhar in-numru ta' feruti kienu madwar 50 waqt li 40 persuna kienu arrestati u minnhom kien hemm min weħel 9 snin ħabs. Dil-ġrajja tal-1919 kellha sehem dirett fl-ewwel passi li saru għall-avvanz kostituzzjonali ta' pajjiżna. Id-demm li nxtered f'dawn l-Irvellijiet wassal bis-sentejn wara pajjiżna ingħata kostituzzjoni ġdida li waslet ta' twaqqif ta' Parlament Demokratiku. Iġrajja tas-7 Ġunju kienet il-bidu ta' triq twila għal pajjiżna li waslet għal ħelsien ta' pajjiżna darba l dejjem mill-kolonjaliżmu. Dajer, Bajada, Attard u Abela li ċarċru demmhom għal pajjiżna kienu ndifnu f'qabar komuni fiċ-ċimiterju tal-Addolorata fid-9 ta' Novembru ta' sentejn wara. Propju s-sibt filgħodu, membri tal-Kumitat Festi Nazzjonali taw ġieħ lil dawn l-4 vittmi u qegħdu kuruna tal-fjuri fuq il-qabar tagħhom bħala sinjal ta' rispett.